Sal-aħħar ta' Ġunju ta' din is-sena, il-karozzi meqjusin favur l-ambjent u li jniżġu mill-inqas minn dawk li jaħdmu bil-fuels konvenzjonali tal-petrol jew diesel biss kienu jgħoddu għal aktar minn 26,000 vettura. Dawn jinkludu vetturi elettriċi, hybrid, plug-in hybrid u dawk li jaħdmu bil-gas li fl-aħħar snin il-koll ġew inċentivati mill-Gvern Malti budget wara l-ieħor biex tinbidel il-mentalità tas-sewwieqa lokali. Skont l-aħħar ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO sa Ġunju kien hemm żieda ta' kważi 3,000 vettura meqjusin favur l-ambjent f'pajjiżna meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra meta l-ammont tagħhom kien ta' ftit aktar minn 23,000 vettura. Minkejja dan l-ammont ta' vetturi favur l-ambjent, l-akbar ammont tal-karozzi tal-passiġġieri fit-toroq Maltin jibqgħu dawk li jaħdmu biss bil-petrol u d-diesel. Vetturi li jaħdmu bil-petrol biss jgħoddu għal iżjed minn 212,000 vettura filwaqt li dawk li jaħdmu bid-diesel biss jammontaw għal ftit inqas minn 94,000 vettura. Waqt li l-vetturi li jniżġu l-inqas għadhom f'minoranza fit-toroq Maltin, dawn qegħdin jiżdiedu minn sena għall-oħra kif tibqa' turi b'mod konstanti l-istatistika uffiċjali perjodu wara l-ieħor. Fost l-aħħar inċentivi tal-Gvern favur din il-qalba ambjentali fit-trasport privat tinkludi lotja bla preċedent ta' 11,000 euro lil kull min jixtri karozza elettrika f'Malta u 12,000 euro jekk din tinxtara f'Għawdex. Magħha jiżdied ukoll il-benefiċċju ta' 1,000 euro meta tiġi skrepjata vettura antika u tinxtara oħra ġdida.